Aħna ġenituri ta' tifla li ġiet nieqsa madwar senilu u ddeċidejna flimkien li nagħtu donazzjoni l-organi tagħha u l-fatt li nafu li bid-donazzjoni ibbenefikaw numru ta' persuni għalina huwa ta' sodisfazzjon kbir. Nappellaw għalkemm mhix deċiżjoni faċli, ma nappellaw biex ikun hemm aktar donazzjonijiet tal-organi ħalli jkun jistgħu jgawdu nies verament li jkollhom bżonnhom. Din l-istorja ta' Lucienne u Stefan Sultana li tilfu tifla tagħhom ftit żmien ilu u b'kuraġġ kbir taw donazzjoni tal-organi tagħha lil persuni li kellhom bżonn. Dan fi sfond li 13 ta' Wissu u l-jum dinji ta' donazzjoni tal-organi u donatur wieħed jista' jgħin biex jiġu salvati sa 8 ħajjiet. Lucienne u Stefan spjegaw is-sens ta' konnessjoni u ferħ li ħassew meta rċevew ittri anonimi ta' ringrazzjament minn persuni li salvaw wara li gawdew mit-trapjanti. Skont dejta tal-2024 kien hemm 8600 pazjent fl-Ewropa li mietu waqt li kienu qed jistennew trapjant. Dan jikkonferma l-ħtieġa urġenti li aktar persuni jirreġistraw bħala donaturi. F'dan il-jum id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Ian Burċ iltaqa' ma' persuni li rċivew xi trapjant f'pajjiżna, donaturi tal-organi reġistrati lokalment u anke familji ta' donaturi tal-organi. Uħud minn dawk li rċivew organu esprimew l-apprezzament tagħhom li bis-saħħa tal-intervent u l-ġenerożità bdew jgħixu ħajja ġdida. Jiena għamilt heart transplant 7 snin ilu u bis-saħħa ta' din il-heart transplant qed inkompli ngħix u tħadd ċans ieħor fil-ħajja. Jien għamilt 2 organi transplant u ħassejt li tajba ħafna ħajti tinbidel mill-lejl għan-nar. Importanti li tagħtu l-organi għax tkun fil-ħajja ta' ħaddieħor, ikun qed igawdihom ħaddieħor. Id-Deputat Prim Ministru Ian Burċ ringrazzja wkoll lil dawk kollha li jaħdmu biex iqajmu aktar kuxjenza dwar l-importanza tad-donazzjoni tal-organi fosthom il-ħaddiema ta' Renal Unit fl-Isptar Mater Dei, il-membri ta' Transplant Support Group u uffiċjali mis-Sovrintendenza tas-Saħħa Pubblika fost oħrajn. Fit-tmiem il-laqgħa Deputat Prim Ministru li fil-passat kien diġà sieħeb fl-iskema volontarja tad-donaturi tal-organi li kienet teżisti, issottometta reġistrazzjoni tiegħu biex isir donatur tal-organi irreġistrat uffiċjalment skont il-liġijiet attwali. Jiena niftakar meta kont student ħafna iżgħar kont irreġistrajt. Ovvjament ġejt konxju issa illi f'dan l-aħħar 10 snin għandna liġi ġdida, għandna reġistru u allura aġġornajt dak illi kont għamilt meta kont żagħżugħ sabiex ovvjament mhux biss nagħti fl-eventwalità iżda forsi iżjed nies ukoll jitħajru u nżid l-għarfien għal dan kollu. Imwaqqaf fl-2016 ir-Reġistru Nazzjonali ta' Donazzjoni tal-Organi u t-tessuti umani bħalissa jinkludi 30,548 donaturi tal-organi reġistrati. Fl-aħħar sentejn u nofs aktar minn 2410 persuni jissieħbu fih wara li diversi inizjattivi tarfin mill-awtoritajiet tas-saħħa, mit-Transplant Support Group u minn organizzazzjonijiet oħrajn.